ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa r-rettur tas-Santwarju Don Gerald Boħaġar. Qabel nibdew il-quddiesa nixtieq nfakkarkom li llum huwa l-aħħar ħadd tax-xahar u kif qegħdin nagħmlu din il-ġabra li ssir fis-santwarju matul il-quddies qiegħda tmur biex jitħallsu l-ispejjeż għad-dar tal-irtieri li qegħdin nibnu. Għalhekk inħeġġiġkom biex tkunu ġenerużi, possibilment aħna nsejħula il-ġabra tal-1 euro. Min jista' joffri imqar 1 euro, però bil-libertà kollha u kulħadd jagħti mid-disponibilità li għandu. Grazzi bħal dejjem. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Ħenjin il-mistiedna. Llum sejrin naraw kif Ġesu innifsu jistieden lilu nnifsu biex jiltaqa' ma' Zakkew. Huwa Ġesu li kull nhar ta' Ħadd jistieden lili u lilek għax irid jiltaqa' magħna. U biex din il-laqa mal-Mulej Ġesu ma' dak li jħobbna timlilna qalbna bil-paċi fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-sewwieq u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inbekkuk, nadurrawk, natuk ġiegħ. Irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla magħruf Alla bil-Missier. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja, għalina. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja, il-qajt tagħna. Inti li qiegħed fil-lemin tal-Missier, għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek glorja Ġesu Kristu. Ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Namlu kull nhar ta' Sibt din il-quddiesa nofruha għal benefatturi ħajjin u mejtin tas-santwarju kif ukoll skont l-intenzjonijiet li tpoġġew matul din il-ġimgħa f'riġlejn Omna Marija. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox, minnek ġej li l-fidili tiegħek jatuk servizz xieraq u taġieħ. Amen li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu il-wedijiet tiegħek. Bibnejk Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni, qari mill-ktieb tal-Erf.
Mulej, qudiemek id-dinja kollha qisha traba fil-miżjien, jew qatra nida tal-għodwa li tinżel fuq l-art. Iżda int tħenna l-kulħadd għax tista' kollox. Int tagħlaq għajnejk għal dnubiet il-bnedmin biex huma jindmu għax int tħobb il-ħlejjaq kollha u xejn ma tistmel minn kull ma għamilt. Li kien hemm xi ħaġa li stajt toboda, int ma kontx tagħmilha. Kif setgħet tibqa' xi ħaġa fid-dinja kieku int ma rittiex? Jew kif setgħet iżżomm kieku int ma sejjaħtiliex? Imma int osit li tħobb kull ma jgħix lil kulħadd tagħder għax kollox huwa tiegħek, għax f'kulħadd hemm nifsek bla ma qatt jintemm. Għalhekk inti twiddeb bil-ftit il-ftit lil dawk li jonqsu, twissihom u tfakkarhom fejn dimbu biex jerġgħu lura mill-ħażen tagħhom u fik mulej iqiegħdu t-tama tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Mulej, imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Ħankabrek Alla tiegħi Sultan u imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull jum irid imbierkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Ngħidu twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tiba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Ngħidu mulej imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull ma għamil tirodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru u fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Ngħidu mulej imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Ta' kelmtu il-mulej fil-wedijiet tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Iwieżen il-mulej lil kull min se jaqa', iqajjem lil kull min hu mitluq. Ngħidu mulej imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. It-tieni lezzjoni qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, aħna dejjem nitolbu għalikom li Alla tagħna jagħmilkom denji tas-sejħa tiegħu u jagħmel li bil-qawwa tiegħu isseħħ kull rieda tajba tagħkom għal ġid u kull ħidma tal-fidi tagħkom. U hekk l-isem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun il-glorifikat fikom u intom fih skont il-grazzja ta' Alla tagħna u tal-mulej Ġesu Kristu. Ħuti, għal dak li għandu x'jaqsam mal-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu u l-ġemma tagħna biex ninaqdu miegħu, nitolbukom biex ma toqgħodux tħawdu raskom malajr u tinħasdu bħalli kieku il-miġja ta' jum il-mulej orbot u la jekk tkunu imnebħin mill-ispirtu u lanqas jekk tisimgħu xi kelma jew taqraw xi jitra ta' parsi minn għandna, il-kelma tal-mulej. Jekk joġobkom inqumu bil-wieqfa għall-Evanġelju. Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela jkun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u Kinani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu. Imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir.
Għalhekk mar jiġri l-qudiem u xabbat ma' siġra tat-tejn selvaġġ għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq u qallu: Zakkew, Isa, inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-koll bdew igemgmu bejniethom u jgħidu li jant wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lil mulej: Ara mulej, nofs ġidi se nagħtih lil foqra u jekk jien qarraqt b'xi ħadd inrodlu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu: F'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni għax dan ir-raġel huwa wkoll bin Abraham għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva l-mitluf. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu kif dejjem nirrepeti u ma nixbax nirrepetija, ma nistgħux inħarsu lejh bħala xi rakkont ta' xi storja. Dan din mhijiex l-istorja ta' Zakkew. Din hija l-istorja tiegħi u tiegħek. Għax il-kelma tal-mulej ġiet imxandra lilna illum. Huwa illum li jien neħtieġ li nismagħha u nilqagħha. Għax meta jien nilqa' l-kelma tal-mulej f'dari, u f'dari intom tifhmu li mhijiex id-dar tal-ġebel imma fil-qalb tiegħi, allura hemmhekk jiena niġi imsebbaħ, igglorifikat, nagħmel esperjenza tas-salvazzjoni li taħdem fija il-kelma ta' Alla. U għalhekk nistgħu naraw bir-raġun kollu kif Zakkew qiegħed jirrappreżenta lili u lilek. Ħansemmi ftit punti. Ġesu kien għaddej mit-triq u Ġesu għadu jgħaddi illum ukoll mit-toroq tagħna. Ġesu mhuwiex is-sema bil-qiegħda bidejh marbutin ma jagħmel xejn. Ġesu għadu jgħaddi fid-dinja, għadu jimxi fid-dinja, fit-toroq ta' żminijietna. Luqa mbagħad jgħidilna kien hemm raġel kap tal-Pubblikani li kellu xewqa li jara l-Ġesu. Min kien dan? L-ar bniedem fil-mentalità tal-poplu Ludi. Għal-poplu Ludi, il-Pubblikani kienu ġa immarkati bħala nies li m'hemmx ċans li jiġu salvati. Għaliex? Għax kienu nies li jitħaltu mar-Rumani, ma' nies pagani, anzi li kienu jiġbru it-taxxa minn fuq il-poplu Ludi biex jagħtuhom lir-Rumani. Għax Ruma kienet taħkem fuq Ġerusalemm, fuq il-Ludija. Imma mhux biss kienu jiġbru it-taxxa biex jagħtuha lir-Rumani, imma kienu jiġbru ħafna drabi id-doppju jew anke 4 darbiet iżjed milli suppost jieħdu mingħand in-nies. Biex dak li jiġbru iżjed b'mod inġust, ara ma naħsbux li korruzzjoni
hija xi ħaġa moderna ta' żminijietna. Biex dak li jaħkmu minn fuq il-poplu jistanew huma. Infatti Luqa jerġa' jagħmel enfasi il-kap tal-Pubblikani. Mela żgur li dan kien jieħu aktar mill-Pubblikani l-oħrajn. U kien għani bil-fors. Dawk il-flus kollha misruqa minn fuq il-poplu. U għal-poplu ludi għal-mentalità dawn in-nies huma ikkundannati. M'hemmx ċans ta' salvazzjoni għalihom. Din kienet il-mentalità li bija kienu jirraġunaw in-nies fi żmien Ġesu. Però dan il-bniedem li huwa ikkundannat, li huwa ħalliel, li huwa korrott, però fil-fond ta' qalbu kien hemm xi ħaġa tajba. Kellu xewqa li jara lil Ġesu. Issa hawnhekk dejn li tara lil Ġesu ma jfissirx sempliċement tarah b'għajnejk. Kellu xewqa li xi darba f'ħajtu jiltaqa' miegħu, jagħmel esperjenza tiegħu, isir jaf tassew min hu. Aħna bil-Malti x'ngħidu? Il-bniedem biex issir tafu trid tagħmilha miegħu. Din kienet ix-xewqa ta' Zakkew. U minn ġietu din ix-xewqa? Għax kien jisma' oħrajn jitkellmu dwar Ġesu, dwar il-mirakli li kien jagħmel, dwar id-diskorsi ta' Ġesu, min jaf. Ejjew naraw ftit, naqilbu dan il-parti anke fuqna nfusna. Min meta konna żgħar, aħna bdejna nisimgħu dwar Ġesu. Il-katekizmu, id-dottrina. Imma dawn l-affarijiet, dan it-tagħlim, l-iskola, il-lezzjoni tar-reliġjon, dan jista' jkun biss imma tagħlim, informazzjoni. Imma jekk hija informazzjoni ġusta u tajba, li trid wassalni biex jien nibda nixtieq insir naf il-Ġesu mhux tant b'moħħi imma nsir nafu verament niltaqa' miegħu. Dan il-proċess sar f'Zakkew u jixraq u jeħtieġ li jsir anke fil-ħajja tagħna. Għax mhux biżżejjed li tgħallimna dwar Ġesu, imma li jiena u int nagħmlu esperjenza vera u ngħid iwa jien iltqajt miegħu, jien ħassejt l-imħabba tiegħu. Zakkew din ix-xewqa ma ħalla lil ħadd ineħħilu minn qalbu. Tantu hekk jgħidilna li minħabba n-nies, minħabba l-istatura tiegħu u kien ċkejken, allura lanqas biss seta' jara b'għajnejh lil Ġesu u jagħmel minn kollox biex isolvi din il-problema naturali tiegħu biex ngħidu hekk, fiżika tiegħu u jitla fuq tina selvaġġa. Hawnhekk għandna dettall ieħor importanti. Għaliex tina selvaġġa? Għaliex għall-poplu ludi it-tina li kif tafu tagħmel il-frotta brina u ħelwa u sabiħa hija simbolu tal-kelma ta' Alla. Min jiekol fih il-kelma ta' Alla dik hija ħajja għalih, dik tinżel qasel għalik u tagħtik il-ħajja. Zakkew għadu biss ma laqgħux il-Ġesu għax għadu qatt ma ltaqa' miegħu, hemm biss dik ix-xewqa li jsir jafu u għalhekk qiegħed fuq tina imma tina li għadha ma bdietx tagħti il-frott, tina selvaġġa,
tina li ma tmemx il-ħlewwa ta' Ġesu. Araw Ġesu x'jagħmel. Ġesu ma jibqax għaddej mal-folla, imma jitfa' ħarstu fuq Zakkew. Il-ħarsa ta' Zakkew, il-ħarsa ta' Ġesu tiltaqa' mal-ħarsa ta' dak li kien jixtieq jarah. X'inhu dak li lili u lilek ġabni hawn il-lejla? Ġabni hawn il-lejla għax is-soltu hekk nagħmel nhar ta' Sibt. Ġejt hawn il-lejla biex ma nagħmilx id-dnub, biex sempliċement inkun obdejt ir-regoli, biex forsi quddiem in-nies jew quddiem il-ħbieb nidher li jien immur il-Knisja, li jien tajjeb. Importanti jeżies li nagħmluhom dawn il-mistoqsijiet. Jalla, il-kol kemm aħna ġejna hawn il-lejla għax bħal Zakkew għandna x-xewqa li niltaqgħu ma' Ġesu. U jekk fija hemm din ix-xewqa, Ġesu ħajitfa' ħarstu fuqi. Ħaniltaqgħu. U waraw x'tagħmel il-laqa ta' Ġesu. X'jgħidlu Ġesu? Inżel minn hemm, illum irrid niġi għandek. Kemm hija sentenza qawwija u sabiħa. Illum, issa, mhux għada jew pitada. Il-mulej Ġesu illum irrid jiltaqa' miegħi u miegħek. U għalhekk jien ġejt hawn. Għax jiena wkoll nixtieq li niltaqa' ma' Ġesu illum mhux għada jew pitada jew min jaf meta. Illum għax illum jiena u int għandna bżonn li nintebħu li l-ħarsa tal-mulej Ġesu qiegħda fuqna. U mhijiex ħarsa fuqna bħalma kienet tal-Lut fuq Zakkew li jikkundannawh, imma l-ħarsa ta' Ġesu hija l-ħarsa ta' dak li jħobb u tant iħobb li jrid jgħaddi il-ħin tiegħu miegħek u miegħi. Araw eżies kieku aħna nifhmu biss il-kobor ta' dak li qegħdin nagħmlu, kieku ma nitħarkux. Kieku noħorġu minn hawn imġeddin u mimlija bil-ferħ veru, bil-paċi vera. Għax matul din il-ġimgħa l-kol kemm aħna batejna, għajjejna, qatajna qalbna, ġew diffikultajiet, żbaljajna, weġġajna lil xulxin. Imma l-mulej Ġesu qed idur fuqi u fuqek u qed jgħidli illum nixtieq niġi għandek. U r-riżultat nafuh. Ir-riżultat x'inhu? Min jagħmel esperjenza vera, min jiltaqa' mal-mulej Ġesu u jdu l-imħabba tiegħu isir bniedem ġdid. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja l-mulej. Ejjew nippreżentaw lilna nfusna kif aħna. Taqtax qalbek, tibżax jekk inti mimleħ mieċ. Tibżax jekk ħadd ieħor ikkundannak. Il-mulej Ġesu mhuwiex se jikkundannak. Il-mulej Ġesu ħajitfa' dik il-ħarsa ta' ħniena ta' mħabba u jgħidlek ħallini nidħol għandek. Bir-raġun il-Vanġelu jagħlaq illum f'din id-dar daħlet is-salvazzjoni. F'kelma waħda, illum fil-qalb ta' dan ir-raġel daħlet il-preżenza ta' Alla, daħlet
il-paċi. Ejjew nitolbuh il-mulej Ġesu biex ta' kull nhar ta' Ħadd din il-laqgħa tagħna miegħu tkun laqgħa vera. Ejjew nitolbuh il-mulej Ġesu jagħtina l-kuraġġ tas-sew li niftħu qalbna għalih u nħallu lilu jagħtina il-ħajja ġdida fl-imħabba u fil-ħniena tiegħu. Umu bil-wifqam u nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzo Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jġib il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix smiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Eżies, bħarsitna u b'fiduċja kbira fl-imħabba tal-Missier, ejjew inresqulu x-xewqat u t-talbiet tagħna. Jitolbu għall-Knisja sabiex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tgħin lil kull bniedem jiskopri l-imħabba ta' Alla li jħenn u jaħfer. Nitolbu għal-kapijiet tal-pajjiżi sabiex jiftakru fid-dmir tagħhom li jnaqsu l-faqar u jaħdmu għal paċi vera. Nitolbu għalina il-koll biex bħal Zakkew nintebħu bil-ħarsa ta' Alla fuqna u hekk aħna wkoll naslu sabiex nikbru fl-imħabba tagħna lejn xulxejn. Nitolbu għal ħutna l-morda sabiex isibu dejjem persuni li bimħabba jieħdu ħsiebhom b'dedikazzjoni u bimħabba. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż ta' Ummuk Marija għamel mulej li l-familji tagħna iħossu fuqhom l-imħabba tiegħek ħalli huma wkoll jikbru fl-imħabba dejjema lejn xulxejn. Nitolbu fis-skiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla li fibnek ġej fittex u jisalva lil min kien mitluf. Għatina li nilqgħuk f'ħajjitna u nkunu xhieda ta' imħabtek int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu
għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamelu mulej li jis-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitla qoddimek bħala offerta safja li tinżel fuqna il-kotra tal-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marja Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddejs. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha
li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Zakkew kellu xewqa kbira li jiltaqa' ma' Ġesu. Jiena ċert li din hija wkoll ix-xewqa ta' kull wieħed u waħda minna. Il-kol kemm aħna qaċċana għall preżenza tiegħu, għall-imħabba tiegħu. Jew għalhekk bil-qalb ngħidulu ħadd tiġi saltnatek. Jew aħna wkoll permezz ta' dan il-kliem ta' din it-talba li tagħna Ġesu nistidnuh jidħol f'darna, jidħol fil-qalb tagħna ħajjimlija bil-paċi tiegħu. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Qarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bil-mħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Misratur
Għadna kemm ilqajna lil Ġesu. Ġesu ġie f'darna biex jurina l-imħabba tiegħu. Biex jurina li ju jifhimna, li ju jħobbna, li ju jaħfrilna. Jew aħna wkoll bħal Zakkew nuruh imħabbitna. U nuru l-imħabba tagħna lilu billi din tkun tidher fl-imħabba tagħna mal-oħrajn. Li naqsmu dak li għandna mal-oħrajn. Li ngħinu lil batut. Li binfomna toħroġ biss kliem ta' faraġ, ta' kuraġġ u mhux ta' kundanna. Fiskiet ejjew għalhekk inresqu ir-ringrazzjament tagħna lil dak li jinsab fina. Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagrament tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu il-ġid imwiet lil min jirċevihom bi Kristus jedna. Nagħmlilkom xi avviżi. L-ewwel ħaġa nixtieq infakkarkom li propju matul dan il-lejl naqilbu għal ħin tax-xitwa u għalhekk tinsewx il-lejla iddawru l-arloġġ tagħkom b'sija lura. Il-quddies jibqa' dejjem bl-istess ħinijiet tas-soltu. Mbagħad il-quddies nhar l-ewwel ta' Novembru u t-tnejn ta' Novembru f'dan is-santwarju ikun hekk. Fl-ewwel ta' Novembru festa tal-qaddisin kollha, il-quddies ikun fis-7:30 u fit-8:30 ta' filgħodu fil-waqt li jkun hawn quddiesa oħra fis-6:30 ta' filgħaxija. Imbagħad it-2 ta' Novembru, il-ġurnata li aħna fiha nfakru lil dawk ħutna li raqdu fis-sliem ta' Kristu, mhux il-mejtin. In-nisrani ma jqimx il-mewt, in-nisrani iqim lil dawk li jgħixu fi Kristu. Hija l-quddiesa li tlaqqana magħhom u għajt talb tagħna ta' tifħir li niltaqgħu magħhom għax huma wkoll fis-sema ifaħru l-Alla. U għalhekk il-quddies nhar it-2 ta' Novembru ikun hekk. Fis-7:30, fit-8:30 u fil-11 ta' filgħodu. Imbagħad quddiesa oħra fis-6:30 ta' filgħaxija. Fakkarkom ukoll u nħeġġuġkom biex nhar it-3 l-ewwel ta' Novembru min huwa f'saħħtu imur jagħti id-demm fil-berġa tax-Xewkija bejn is-sija ta' wara nofsinhar u l-5 ta' filgħaxija. Nixtieq ninformakom ukoll u nirringrazzjawkom għal ġabra sabiħa li saret il-ħadd li għadda f'jum il-ġurnata missjonarja li kienet ta' 1410. Grazzi għal ġenerożità tagħkom. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.